Flaqa li kellu, il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ddiskuta l-ħatra ta' inkjesta dwar jekk il-gvern setax jieħu miżuri sabiex jiġi evitat l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li seħ aktar minn 23 xahar ilu. Permezz ta' stqarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar li ilu xhur sħaħ jinsisti sabiex tinħatar din l-inkjesta u jinota wkoll li l-gvern baqa' jkaxkar saqajh sal-aħħar ftit jiem mill-iskadenza imposta mill-Kunsill tal-Ewropa. Il-grupp parlamentari jisħaq li l-eżitu ta' din l-inkjesta m'għandu jħalli l-ebda dubju u għaldaqstant il-kompożizzjoni tal-bord li se jmexxija għandu jkollu kunsens unanimu mill-partijiet kollha b'mod partikolari tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Fid-dawl tal-kompożizzjoni tal-bord tal-inkjesta e kif proposta mill-gvern, il-grupp parlamentari qabel unanimament li l-bord jitmexxa mill-imħallef emeritu Michael Mallia iżda indipendentament mill-ħiliet professjonali u l-integrità tagħhom ma tistax taqbel mal-ħatra tal-profs Ian Refalo u ta' Dr. Anthony Abela Medici bħala membri għal diversi raġunijiet. Fi kwalunkwe każ l-oppożizzjoni tqis li fuq kollox f'din il-materja għandha tiġi rispettata bisħieħ il-pożizzjoni tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia u taħt l-ebda ċirkostanza m'għandha tinħatar xi persuna fuq dan il-bord ta' inkjesta li ma tgawdix il-fiduċja sħiħa tal-istess familja.